10% ta' delegati s-sibt filgħodu tefgħu il-vot tagħhom waqt il-votazzjoni bikrija għal ħatra tal-karigi tal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista. Dan kif dawk li ma setgħux jivvotaw propju fil-jum tal-votazzjoni fit-13 u fl-14 ta' Settembru tefgħu il-vot tagħhom propju fil-jum tas-sibt. Tkellimna ma' Brian Xikluna, chairperson tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista, fejn spjega propju l-proċess x'kien jinvolvi. Il-proċess beda ftit qabel id-9 ta' filgħodu fejn flimkien mal-kontestanti u mal-membri tal-Kummissjoni issiġillajna il-kaxxi li fihom se jkunu qegħdin jintefgħu il-voti. Mad-daq tad-disa ovvjament beda l-votazzjoni kien hawn konkorrenza ta' ftit iktar minn 10% tad-delegati, ġifieri wieħed ieħor irreġistraw u votaw ftit iktar minn 10% tad-delegati. Il-proċess għalaq ma' nofsinhar kif kien deskritt ukoll mill-Eżekuttiv Nazzjonali. Mbagħad imxejna sabiex erġajna s-siġillajna l-kaxxi, għamilna rikonsiljazzjoni tal-voti li ħarġu, eċetera, eċetera. U spjega il-pass li jmiss, dak li nimxu għall-konferenza ġenerali fejn il-proċess tal-votazzjonijiet kompla wara l-plenarja tal-ġimgħa. Hawnhekk issa ser ngħaddu għall-konferenza ġenerali fejn il-proċess tal-votazzjoni jitkompla wara l-plenarja tal-ġimgħa fejn pratikament kif jispiċċaw id-diskorsi għal ħabta ta' 8 ta' filgħaxija tiftaħ il-votazzjoni u ddum miftuħa għal 3 sigħat, ġifieri jekk tiftaħ fi 8 qegħdin ngħidu tibqa' miftuħa sal-11, dak ġewwa Malta. Ġewwa Għawdex il-ġimgħa l-istess tiftaħ il-votazzjoni bejn it-8 u l-11 ġewwa ċentru f'Tasannat Għawdex. Is-sibt filgħodu ikompli l-votazzjoni l-istess hawnhekk ġewwa ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista bejn id-9 u s-satejn ta' wara nofsinhar u f'Tasannat bejn id-9 u s-sija. Kif jalaq dak il-proċess u mbagħad il-kaxxi jinġiebu Malta minn Għawdex jibda il-proċess tar-rikonċiljazzjoni tal-att tajjeb biex sa tard wara l-nofsinhar is-sibt ikunu ħarġu r-riżultati tal-elezzjonijiet kollha. U appella biex hekk kif l-andament tal-votazzjoni u wieħed li jidher sabiħ dawk li huma eligibbli li jivvotaw jagħmlu propju dmirhom. L-appell tiegħi huwa li s'issa jidher li hemm konkorrenza sabiħa min-naħa tad-delegati sabiex l-appell tiegħi huwa sabiex dan jitkompla u d-delegati joħorġu jivvotaw beħġarhom f'dawn l-elezzjonijiet illi bihom ser inkunu qed inkomplu nġeddu l-Partit Laburista għall-futur li ġej.